il-kċina, il-friġġ, din friġġ, il-borma, din borma, it-taġen, dan taġen, it-tazza, din tazza, il-kikra, din kikra, is-sink, dan sink, il-pożati, dawn pożati, il-furketta, din furketta, is-sikkina, din sikkina, li marfa, din marfa, il-platt, dan platt, il-plattina, din plattina, il-cooker, dan cooker, il-kitla, din kitla, it-tieqa, din tieqa. Sentenzi: kikra te sħuna, l-ikel qiegħed fil-forn, il-kitla qiegħda tagħli, niekol is-soppa bli marfa, poġġi l-ħalib fil-friġġ, insajru u nieklu fil-kċina, fis-sink naħsel il-platti, il-kċina tad-dar tiegħi, il-kċina tiegħi hija kbira u sabiħa. Fin-nofs hemm mejda b'6 siġġijiet. Il-kulur tal-kċina huwa isfar. Fil-kċina hemm bieb tal-gallerija. Il-kċina tiegħi toġobni ħafna.